Waqt żjara fl-iskola primarja ta' Bormla fi ħdan il-Kulleġġ Santa Margherita, mart il-Prim Ministru Dr. Lidja Abela nedit il-ktieb Intista u taf tpinġi. Din iż-żjara saret fil-kuntest ta' 16 jum ta' attiviżmu biex in-nies jiġu sensibilizzati aktar dwar il-vjolenza domestika li din is-sena għandha t-tema il-vjolenza domestika hija affari ta' kulħadd. Flimkien mal-Ministru għall-Edukazzjoni, l-Isports, iż-Żgħażagħ, ir-Riċerka u l-Innovazzjoni, Clifton Grima, u s-Segretarju Permanenti Matthew Vella, Dr. Lidja Abela żaret numru ta' klassijiet u segwit b'attenzjoni lezzjoni marbuta mat-temi tal-imħabba u r-rispett. Dr. Lidja Abela aċċennat fuq il-ħtieġa tal-edukazzjoni bħala għodda importanti biex ikomplu jitrawmu valuri importanti fost it-tfal u l-ġenerazzjonijiet li tilgħin. Dr. Abela fissret kif il-ktieb Intista u taf tpinġi li se jkun qed jitqassam fl-iskejjel primarji kollha huwa mirat għal tfal ta' età żgħira u jiffoka fuq il-ħbiberija u r-rispett lejn dawk kollha ta' madwarna. Iċkejknin se jkollhom l-opportunità li jesprimu lilhom infushom bl-arti u l-ħiliet kreattivi tagħhom. Mart il-Prim Ministru saħħet biex it-tfal li jkunu f'sitwazzjonijiet diffiċli m'għandhom jiddejqu qatt jitolbu l-għajnuna. Il-Ministru Clifton Grima tkellem dwar l-importanza tal-edukazzjoni u tal-qari biex kull student ikollu edukazzjoni sħiħa li twasslu biex ikun ċittadin responsabbli. Huwa semma li permezz ta' kodba bħal dan u oħrajn permezz tal-arti u t-tpinġija it-tfal qed jingħataw l-għodda sabiex jifhmu aktar kemm huwa importanti li jħobbu lilhom infushom u jirrispettaw lil dawk ta' madwarhom.